Irrispettivament mill-liema sustanza jew kontenut persuna tkun dipendenti fuqhom, l-Aġenzija Nazzjonali għas-Servizzi tal-Prevenzjoni u Trattament is-Setqa toffri kura speċifika adattata għal fejqan l-aktar effettiv. Fil-kura tal-pazjenti, l-Aġenzija Setqa timxi mal-pazjenti tagħha billi tagħti importanza lill-erba' aspetti: l-aspett bioloġiku, dak psikoloġiku, dak soċjali u dak spiritwali. L-aspett bioloġiku huwa dak marbut mas-saħħa fiżika u ħafna jqisuh bħala l-uniku aspett affettwat mid-dipendenza. Madankollu l-aspetti l-oħrajn jindirizzaw l-effetti fuq is-saħħa mentali, il-komunikazzjoni tal-pazjent ma' terzi persuni u l-imġiba, il-kol jikkumplementaw fil-fejqan ta' dipendenza partikolari. Bekk l-għajnuna li tingħata lil kull pazjent li jagħmel kuntatt ma' din l-Aġenzija permezz ta' diversi modi ikun kompost minn tim ta' esperti fuq sma differenti li flimkien jippjanaw u jagħtwaw l-għajnuna meħtieġa skont il-ħtiġijiet tal-pazjent. Dwar dan tkellimna fid-dettall mad-direttur kliniku tal-Aġenzija Setqa, it-tabib Anna Marija Vella, li spjegatilna l-proċess li wieħed jgħaddi minnu bil-għan li jeleb id-dipendenza tiegħu. Bħala Setqa naħdmu ħafna dak ngħidulu l-multidisciplinary team u il-pjan ta' kura jitfassal mill-erba' professjonisti, mhux waħdi niddeċidi jiena x'irrid u x'naħseb hu l-aħjar. Dan l-approċċ ilaqqal il-pazjent mat-tim tiegħu biex l-isfida tad-dipendenza tkun indirizzata fuq kull binarju. It-tabib Vella tkellmet magħna wkoll fuq id-dipendenzi li ma kinux daqstant komuni sa ftit snin ilu. Dawn jinkludu dipendenzi fuq il-gaming li għalkemm fih m'hemmx il-flus involuti bħal fil-lob tal-azzard, xorta jista' jkollu konsegwenzi serji. Hawnhekk ġie nnotat kif minkejja li l-medja tal-etajiet jaf tkun aktar baxxa minn dik ta' dipendenzi fuq affarijiet oħra, m'hemm l-ebda età li ma tistax tkun suġġetta għad-dipendenza. Allura wieħed dejjem għandu joqgħod kawt fil-konsegwenzi tal-attivitajiet li jkun qed jagħmel. Il-pornografija diġitali wkoll jaf tkun suġġetta dipendenza li tirriżulta fil-pazjent jinqata' mill-bqija tas-soċjetà. Il-fatt li dawn it-tip ta' dipendenzi mhumiex bħal dawk tradizzjonalment assoċjati ma' sustanzi jew xorb jaf jagħmel ftit aktar diffiċli li wieħed jindirizzhom fil-ħin opportun. Għaldaqstant hija spjegat kif, irrispettivament mit-tip, id-dipendenzi kollha joriġinaw mill-istess punt ta' tluq. Dak li wieħed jibda jnaqqas mill-ħeġġa li jagħmel dak li hu tajjeb għalih jew dak li mitlob minnu. Però li jiġri huwa li l-affarijiet tiegħek prinċipali li inti tmur għax-xogħol kuljum, li inti issajjar għall-familja tiegħek, li tnaddaf id-dar, li tagħmel l-affarijiet ta' kuljum, dawk jieħdu xejra ta' sekondarja, ma tibqax l-iktar ħaġa priorità fil-ħajja tiegħek. Id-direttur kliniku tas-Setqa enfasizzat l-importanza tal-kawtela fl-istadju msejjaħ ta' sperimentazzjoni ma' attività li tista' twassal għal dipendenza. Dan għaliex wieħed jaf jimmina jew iwarrab l-effetti negattivi bil-konsegwenza li ma jirrikorrix għall-għajnuna jew ħalli id-dipendenza tiġri bih. F'dan l-istadju wieħed jibda jaqqat ir-rilassament jew il-mod ta' kif jippremja lilu nnifsu ma' attività li fit-tul tirkeb l-impenji ta' dak li jkun. Allura dan għandu jkun l-ewwel sinjal li wieħed jieħu kont ta' dak li jkun qed jagħmel. It-tabib Vella spjegat x'jkun qed jiġri fil-ġisem tal-bniedem. Għaliex ikun qed jiġri dan? Għaliex aħna għandna sustanzi fil-moħħ tagħna li meta jiena nieħu pjaċir daw jiġu joħorġu. Jekk jiena daw is-sustanzi qed naħodhom minn barra, il-ġisem tiegħi mhux se jipproduċihom iżjed. U għalhekk nasal fil-punt fejn mingħajrhom ma nieħux pjaċir għax il-ġisem tiegħek waqaf jipproduċi dawk l-affarijiet. Għaldaqstant jagħmlet aċċenn għal diversi attivitajiet li wieħed jista' jagħmel waħdu jew fil-kumpanija ta' ħaddieħor li ma jinvolvux it-teħid ta' sustanzi jew li jkun smart ta' kontenut li jagħmel ħsara fit-tul. L-attivitajiet sportivi u l-kuntatt mal-ambjent naturali huma fost li eżempji ta' kif wieħed jippreveni tali dipendenzi. Fl-aħħar net id-direttur kliniku qal qedba persa biex wieħed ma jiddejjaqx li jfittex l-għajnuna biex bekk jindirizza dak li jkun qed iħalli impatt negattiv fuq ħajtu u ħajjed dawk ta' madwaru. ċempel mill-ewwel, ċempel hemm websites, hemm modi kif tagħmel setqa u titla' mill-ewwel, ċempel għall-għajnuna. L-għajnuna mhux biss għal min għandu l-vizzju, għandna l-familjari u anke n-nies ta' mad-dawra. L-Aġenzija Setqa tista' tiġi kkuntattjata permezz tat-telefon fuq in-numru 179 jew mis-sit fsws.gov.md biex tinkiseb aktar informazzjoni.